it-talba fuq l-offerti. Wara l-ħassin tal-idejn, is-saċerdot mill-ġdid jidħol fid-dialogu magħna u jistedilna għat-talb. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Din turi fuq kollox l-għaqda tas-saċerdot mal-poplu f'sagrifiċċju wieħed. Wara tingħati t-talba fuq l-offerti, ħafna drabi nitolbu lill-Missier tas-sema biex jilqa' u jqaddes l-offerti tal-ħobs u l-inbit u jbiddilhom fil-ġisem u fid-demm ta' Kristu biex aħna li nirċevuhom nitqazzu u niksbu il-ħajja ta' dejjem. Fi żmien ir-Randan spiss it-talba titlob l din l-offerta taqlalna il-ħniena ta' Alla. Fi żmien il-lejt tesprimi ħsieb ieħor li din l-offerta tkun għalina għajn ta' ferħ bla tmiem. Drabi oħra nitolbu li aħna nsiru offerta li toġob lill-Alla.